Għanjien dawk li jisimaw il-kelma qalb tajba u sinċera, jozzuwa u jagħmlu il-frott billi iżommu sħiħ. Għalkemm jien għadni żgħir, inħobb nisma' il-kelma talla u nitgħallem fuq Ġesu fil-Knisja u fid-dottrina. Jien inħobb nimxi mal-eżempji ta' Ġesu biex nagħlem lil ħaddieħor fuqu u meta nagħmel xi ħaġa tajba nkun qed inħoss li Ġesu ġo fija u nkun ferħan. U mhux ferħan bħal meta nkun qed nilgħab bil-ġugarelli, imma ferħan x'inhi kien hemm Ġesu ġo fija. Jien irrid li kulħadd ikun ferħan li għandu l-Ġesu iħarsu. Ejn imur lej biex imdawwal mill-kelma tiegħek nippersisti dejjem fi nagħmel it-tajjeb.